Hello, my friends, il-ħin bħalissa issija u 37 minuta ta' fil-ħodu 1:37 AM u jien qed nirrekordja din ix-xandira. Nilqakom lura wara assenza ta' xi ġurnata għax kont imħabbad b'xogħol ieħor u qed ikolli naqra problema wkoll bil-webcam għax l-audio mal-video mhux qed jiġu sinkronizzati. Nisperaw illi l-problema titranġa maddux. Qed inħares naqra lejn ir-rispons li qed ikolli għal-videos tiegħi li qed naplowdja fuq Facebook u fuq il-YouTube. U jidher illi hemm rispons iktar mill-li stennejt. Dan ifisser illi the people out there, they are liking, ux liking, they are loving, laqqas loving, they want to see more of my videos. Allura jiena nagħmel l-almu tiegħi biex naplowdja iktar. Però u din isimu huwa tajjeb. Qed ikun hemm xi wħud illi jinqdew taħt innom deplum għax dawn huma cowards beżzija u ġifa. Illi suppost biex idaħku ħaħa tgħix kemm qed nidħak qegħdin jgħaddu kummenti personali. U min joffendini b'ommi li hija mejta, u min joffendini b'missieri li huwa mejjet, jiena lil dawn it-tarin nistmaħħhom hawnhekk ara. All right? Hemmhekk nistmaħkom jien fit-toqba ta' u jekk għandkom il-gatz uru isimkom. Alright? Mbagħad inkunu nistgħu nitħattu aħjar. Għax inkun naf ma minn qed nitkellem. Naf ta' ma minn qed nitkellem. Ma b'dabad imtaten u bejjem slabad. Nerġa' ngħidilkom, jekk għandkom il-gatz, uru isimkom. Mbagħad inkun naf ma min qiegħed nitkellem. Ara jien jien urejt ismi, urejt wiċċi, ma qatx nibżgħu. Sewwa, intkom m'għandkomx gatz, you are cowards zero. Sewwa biex ma turux minn intkom u billi toqgħod tgħidli biċ-ċekċek u bli sniper molta u sabaħu dalam jien xalol bumbum miċ-ċekċek u billi sniper molta. Ejgli isma jiena so and so ċikku borċ u wuri ir-ritratt tiegħek. Mhux ħafna braf jisna qed nilagħbu l-poker. Sewwa dak kull ma kelli ngħid jiena illum nispera illi dawk il-qabda cowards jiena diġa għamiltom blok. Alright, għax jiena il-minu ġifa ma noqgħodx nikkummenta miegħu. Però kif huma stess jafu qabel għamiltom blok jekk huma semmew l-ommi semmejtilhom il-lommhom il-missierhom il-loħtom u l-ħuwom, il-tsiju u t-sija, il-nanna u l-nanna, il-buznanna u l-buznanna, il-mejtin kolla għandkom ġol qabar, u dawk li għafir jidu jitwildu jidu f'din id-dinja. Alright? Nispera li kont ċar il-lum, nispera wkoll li ma jkollix għalfejn nerġan il-program tal-lum ikun daqshekk fuq nota ta' rabja. Insell minnkom ħbieb.